Il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-budget tas-sena d-dieħla jikkonsolida triq tal-progress ekonomiku u soċjali l-ħal pajjiż taħt Gvern Laburista u fissru bħala l-uniku garanzija l-familji Maltin u Għawċin. F'attività politika fil-Gżira l-mexxej Laburista enfasizza li l-miżuri tal-budget joffru l-akbar żieda fil-benefiċċji soċjali, tnaqqis rekord fit-taxxi u żieda sostanzjali fl-istipendji għall-istudenti. Spjega li dawn il-miżuri huma maħsuba biex jisaħħu l-familji, il-pensjonanti u l-ħaddiema Maltin u Għawċin. Żied li l-budget se jissarraf fi proġetti f'setturi kruċjali pas-saħħa, l-edukazzjoni u l-isport, fondi kapitali li jilħqu aktar minn biljun euro. Dr. Abela qal li dawn l-investimenti huma 3 darbit iżjed minn dak li kien allokat minn amministrazzjonijiet preċedenti. Spjega kif il-miżuri tal-budget joffru serħan il-moħħ tanġibli l-familji. Qal li koppji bidħul medju se jfrankaw eluf ta' euro f'taxxi u l-pensjonanti se jkomplu jaraw żidiet fil-pensjonijiet. Il-Prim Ministru spjega wkoll il-miżura l-ġdida mirata għal min iħaddem biex jingħata inċentiv meta jżid il-pagi tal-impjegati tiegħu b'appoġġ akbar għal min iħaddem f'għawdex. F'dan il-kuntest saħaq li l-miżuri kienu possibbli grazzi għall-ekonomija b'saħħitha li qal tinsab f'sitwazzjoni ferm aħjar minn dik ta' pajjiżi oħra Ewropej. Semma l-Malta Vision 2050 u nota l-parteċipazzjoni estensiva mis-settur pubbliku, privat u soċjali. Irmarka li b'differenza l-oppożizzjoni ma pparteċipatx fil-proċess ta' konsultazzjoni minkejja li talbet aktar żmien li skada jumejn ilu u li skontu dan juri nuqqas ta' viżjoni alternattiva għall-futur ta' Malta. Il-mexxej Laburista qal li l-Kap Nazzjonalista qal li ma jridx iż-żieda tal-ftehim kollettiv minkejja li ilu jħodha 3 snin. Kompla jirrimarka li qed imerruh nies fil-partit tiegħu stess bħad-deputati Derin Karabot u Adrian Delija. Dr. Abela jgħid li dan tal-aħħar saħansitra stqar li ma kienx biżżejjed. Il-Prim Ministru Abela se jaħdan bħala kakofanija sħiħa u argumenta li fil-waqt li l-Partit Laburist huwa kburi b'dak li qassam lin-nies ħadd ieħor moħħu x'sejħu. Il-Prim Ministru refera l-proġett ta' spazju miftuħ f'Manuel Island u sostna li dan il-proġett jirrappreżenta viżjoni ġdida li tpoġġi l-ambjent u l-kwalità tal-ħajja fiċ-ċentru tal-politika tal-Gvern.